Numru ta' infermiera konfermaw ma' Net News li xejn ma nbidel mill-bidu tal-pandemija sissa u li s-sitwazzjoni żgur mhix business as usual. Infermieri li jaħdmu fl-Isptar Mater Dei fl-aħħar ġimgħat raw żieda fl-ammont ta' pazjenti rikoverati kawża tal-COVID-19. B'disa swali fl-isptar issa qalbu kompletament bħala swali tal-COVID. B'kull sala iżżomm fiha bejn 20 u 24 pazjent. Fost dawn is-swali hemm dawk li jilqgħu pazjenti f'każ li jinqala inċident sever b'numru ta' persuni li jeħtieġu l-kura. Fi kliem sempliċi, f'każ ta' inċident sever, l-Isptar Mater Dei jispiċċa m'għandux fejn iqiegħed lil dawn il-persuni. U mhux hekk biss, numru ta' pazjenti qed jispiċċaw jitpoġġew f'kurituri kmamar ta' libreriji mediċi u saħansitra fil-kentin tal-istaff kif ilu jsir għal diversi xhur. Fil-fatt jidher li l-Isptar Mater Dei bilkemm qed ilaħħaq mal-ammont ta' każijiet tal-mewġa ta' COVID li għaddejja bħalissa li ma' mewġa qatt ma kienet mistennija li tasal fil-bidu tas-sajf hekk kif in-norma hi li tibda qrib l-istaġun tax-xitwa meta jinżlu it-temperaturi. Il-President tal-MUMN Paul Parts qal mal-Gazzett ta' Malta Today kif il-Gvern qed jibqa' miexi daqs li kieku business as usual, meta fil-verità l-infermieri u t-tobba fl-isptar qed jaffaċċjaw din il-problema weħidhom mingħajr l-għajnuna tal-Ministeru tas-Saħħa jew tal-Gvern. Paul Parts irrikonoxxa l-fatt li swali li fil-bidu tal-pandemija kienu qed jiġu meqjusa bħala temporani, illum il-ġurnata saru meqjusa bħala permanenti fid-daw tan-numru ta' persuni li qed jiġu rikoverati fl-isptar kawża ta' sintomi aggravati li qed jesperjenzaw. Il-President tal-MUMN qal li dan mhux ideali hekk kif minkejja li dawn is-swali żdiedu l-ammont ta' infermieri mhux talli ma żdiedux talli komplew jonqsu. B'riżultat li l-istaff mhux ilaħħaq mad-domanda li qed ikun hemm. Kif fisser diversi drabi Paul Parts innifsu ma' dan l-istazzjon, numru ta' infermieri spiċċaw telqu mill-professjoni jew marru jaħdmu f'pajjiżi oħra minħabba l-kondizzjonijiet u pagi aħjar.